it-28 ta' Ottubru, festa ta' San Xmun u San Ġuda Apostli. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 6, versi minn 12 sa 19. Mela darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob u għadda il-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru, uħu Indri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Alfew, Xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad it-tradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mar tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti imniġsa kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti taf u tesperjenza il-qawwa tal-Evanġelu f'ħajtek? Ġesu bat lid-dixxipli tiegħu biex ikomplu il-ħidma li hu ried iwettaq biex ixandru il-kelma ta' Alla u jwasslu il-qawwa tiegħu li tfejjaq lil kull minhu imdejjaq, lil kull minhu bla tama u jonqsu l-kuraġġ minħabba kull xorta ta' tbatija li l-bniedem jgħaddi minnha. Fl-għażla ta' 12 il-Apostlu nilmħu karatteristika tipika tal-ħidma ta' Alla. Ġesu għażel nies ordinarji. Ma kinux professjonalisti, lanqas kellhom xi rikkezzi jew xi pożizzjoni importanti. Għażilhom minn qalb in-nies komuni li kienu jgħixu ħajja ordinarja. Ma kellhom xi edukazzjoni speċjali u ma kellhom l-ebda vantaġġi soċjali. Ġesu ried nies ordinarji li setgħu jilqgħu s-sejħa tiegħu u jwettquha straordinarjament tajjeb. Huwa għażel lil dawn l-irġiel mhux għal dak li kienu, imma għal dak li kienu jistgħu jsiru taħt id-direzzjoni u l-qawwa tiegħu. Meta l-mulej isejħilna biex inservuh, m'għandniex naħsbu li m'għandna xejn noffru. Il-mulej jilqa' dak li nies ordinarji bħalna nistgħu noffrulu u jużah għat-tkabbir tas-saltna tiegħu. Inti temmen li l-mulej irid jaħdem permezz tiegħek u fik għall-glorja tiegħu? Mulej, inti għażiltni biex inkun dixxiplu tiegħek. Ħu u ilqa' dak kollu li għandi x'noffrilek, żgħir kemm hu żgħir, għall-glorja ta' ismek. Amen.